Kulħadd għandu jifhem li ħadd m'għandu d-don tal-infallibilità. Ħadd m'għandu risposta għal kollox iżda flimkien noħolqu l-mużajk tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Flimkien insibu soluzzjonijiet. Flimkien nistgħu nirnexxu. Kliem il-kandidata l-elezzjoni tal-kap tal-partit l-avukat Bernard Grech waqt intervista telefonika fuq Net FM. Bernard Grech stqar li fil-pajjiż għandna sitwazzjoni fejn il-gvern falla f'diversi oqsma. Il-gvern falla fil-pandemija tal-COVID-19 minkejja li l-ewwel mewġa ma kinitx għażla tiegħu. It-tieni mewġa il-gvern kellu xhur sabiex jipprepara liha, iżda pprova jitħaq bil-poplu Malti u Awċi billi qal li għadda kollox u ried li kollox jerġa' jiġi business as usual. L-enfasi tal-gvern kienet biss kif l-ekonomija ser tirpilja u mhux kif ser naffaċċjaw it-tieni mewġa. Rigward il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel, il-gvern kellu 6 xhur ċans biex jipprepara. Iżda ħalla kollox għall-aħħar tant li kellu jipposponi il-ftuħ tal-iskejjel. Bernard Grech qal li l-Prim Ministru Robert Abela għandu jieqaf jagħmel il-U-turns f'kull qasam mhux biss dak edukattiv. Il-kandidata l-elezzjoni ta' kap tal-partit sqal li l-poplu Malti jinsab iddisgustat b'dak li qed jagħmel il-gvern u kienet għal din ir-raġuni li hu poġġa lilu nnifsu għal kandidatura l-kap tal-Partit Nazzjonalista għaliex huwa neċessarju li l-Partit Nazzjonalista jingħata ħajja ġdida. Irridu naħdmu għall-għaqda bejn kulħadd u bejn kull organu tal-partit. Kulħadd irid jaħdem flimkien b'komunikazzjoni sħiħa. Temm jgħid Bernard Grech.